Bdiet tingħata tarmak triq l-Ewropa fir-Rabat Għawdex bitħejjija għal ftuħ gradwali tal-Padiljun Sportiv u Akwatiku li skont il-Ministru Clint Camilleri issa wasal ukoll fl-istadju finali tiegħu sabiex jibda jitgawda mill-Sportivi Għawċin. Il-Ministru Camilleri qal li fil-jiem li ġejjin se jkomplu jintensifikaw ix-xogħlijiet f'toroq prinċipali fil-Belt Viktorja sabiex tissaħħaħ l-infrastruttura u jitjiebu s-servizzi fil-Gżira Għawċija. Dan inkludi tqejjid ta' tarmak ġdid, titjib fl-infrastruttura ta' taħt l-art bħal drenaġġ u provvista tal-ilma u soluzzjonijiet għall-maniġġar tal-ilma tax-xita. Tlestew ukoll b'suċċess ix-xogħlijiet fi triq Santa Dminka u issa din it-triq kompluta bis-sinjali ġodda ta' traffiku u reġgħet infetħet għat-traffiku. Il-Ministru Camilleri spjega li kif ippjanat issa nagħlqet għat-traffiku triq Arturo Merċieqa bħala parti minn kullana ta' proġetti infrastrutturali oħrajn fir-Rabat Għawdex. Għaddejn bix-xogħlijiet fuq bypasses biex ngħidu hekk ta' żewġ toroq importanti, triq li Mallem, triq ta' wara s-sur kif ukoll it-triq ġdida triq George Pisani sabiex hemmhekk ukoll kemm jista' jkun niffaċilitaw iċ-ċirkolazzjoni ta' traffiku ġewwa l-Belt Viktorja aktar minn hekk ukoll nagħtu toroq alternattivi sabiex wieħed ċasam ġewwa Marsal Forn u jiġi minn Marsal Forn ma jkollux għalfejn propju jgħaddi minn ġewwa iċ-ċentru tal-Belt Viktorja. Il-Ministru Camilleri qal li dawn ix-xogħlijiet infrastrutturali huma xhieda ċara tal-impenn tal-Gvern li jkompli jinvesti fl-aqwa infrastruttura f'Għawdex.